Paċi u ġejt, ħbib tiegħi. Ftitilu tqajt ma' storja vera li ġrat flex Jugoslavja, illum Slovenja. Kien hemm wieħed imħallef li dan waqt li kien qed jinħasel mar jixal switch u ħaxok kbir u waqaf fl-art. Il-mara sabitu hekk minxur fl-art għajtet il-ġirien, għajtet il-pulizija u t-tabib u t-tabib ikkonferma li kien mejjet. Wara li ħaduh ġewwa l-kamra mortuarja fil-ċimiterju. F'nofs tal-lejl, il-qalb ta' dal-imħallef reġed bditħabbat u dan qam maħsud. U gifra li qiegħed proprio ġod tebut għax it-tebut mal-qux imħallehom ikxuf. Allura huwa niżel minn hemm u mar ikellem lill-assis. L-assis kif raħ twerwer u telaq jiġri d-dar. Dan imbagħad qabad it-telefon tal-post u ċempel lill-mara. Imma kif qal ilha hawnħi, jiena ta' żewġek, jiena ħaj, dik għajtet waħda u nstabtet fl-art bħas ħażin. Imbagħad mar għandx xi ħbieb għax irid jgħidilhom li huwa ħaj vera u dawn meta fetħu l-bib rawh u sabtulu l-bib f'wiċċu għax ħasbuh fantażma. Imbagħad dan rid jgħid li xi ħadd allura ċempel lil xi ħabib il-bogħod minn pajjiżu. U qallu bdil l-istorja kollha u talbu biex iċempel lill-mara kif ukoll lil xi ħbieb tiegħu biex jikkonvinċihom li huwa veru ħaj kien mejjed veru imma reġa'ħa l-ħajja. Ekko ħbieb tiegħi. Meta Ġesu der f'nofs id-dixxipli dawn ħasbuh fantażma ma ridux jemnu li kien Ġesu li kien sofra u allura Ġesu x'qalilhom: missuni, missu idejja u riġlejja. Araw li għandi l-laħam u l-għadam. Fantażma, spirtu ma għandu xejn minn dan. Imma dawk kważi ma ridux jemnu, kienu ferħana veru ma ridux jemnu. Allura Ġesu x'għamel? Qalhom għandkom xi ħaġa tal-ikel u tawh ħuta mixwija u kiela u ddiemhom. Ekko ħbib tiegħi, tassew il-mulej għadu ħaj sal-lum u jaħdem għax hu ħaj jaħdem fil-qlub tan-nies. Propju il-ġimgħa li għaddiet fuq il-mezzi soċjali, fuq il-ħabarijiet smajna bżagħżugħ li minn għatejhu sar Patri Kapuċċin bil-fors biex għamel din il-qabża bil-fors. Kien hemm il-qawwa ta' Kristu irxoxt, ħbib tiegħi. Araw x'qalu il-midja fuq dan iż-żagħżugħ. Ħasem f'diversi protesti għax emmen fl-attiviżmu soċjali għal ġid tal-ambjent u tas-soċjetà. Tqar li kien ilu ma jmur il-Knisja u li kien waqaf jemmen falla f'kelma waħda saratew. Ħbib tiegħi, dan iż-żagħżugħ jismu Ryan Dalli ta' 33 sena li fil-5 ta' April li għadda għamel il-professjoni perpetwa fiħdan l-ordni Kapuċċin ġewwa Malta. F'kelma waħda ta' ruħu kompletament lill-Alla. Però din il-mixja ma kienieċ faċli, però mhux impossibbli. Kif jgħid huwa stess, huwa kellu kollox fil-ħajja, kellu l-ħbieb, kien jiddeferti, kien l-università, igradwa fis-soċjoloġija. Però aktar ma beda jgħaddi żmien, aktar beda iħoż żvojt. Imbagħad kellu esperjenza qawwija li qalbitlu ħajtu. Dan mar jagħmel esperjenza ta' volontarjat mas-sorijiet ta' Madre Teresa ġewwa Katanja. U meta ra il-mod ta' kif kienu jgħixu u l-mod ta' servizz li kienu jagħtu lill-ifqar fost il-fqar u l-mod ta' talb tagħhom, allura beda bil-mod bil-mod jikkonvinċi ruħu. Ħbib tiegħi, meta qalilhom però li huwa kien għatiju li ma jemmix falla, tafux għalulu. Għalulu, tinkwita xej, tox tinkwita. Għalulu, però nixtiequk li inti tiġi magħna fil-kappella. U l-ewwel talba fil-kappella magħhom tafux kien il-ħbieb. Lill-Alla qallu hekk, qallu: Sinjur, ħudni bil-mod għax inkella taqbiżli.
overu il-mulej sema it-talba tiegħu. Għax għaddew snin sakemm ikkonvinċa ruħu li bla Alla ma tgħix kuntent li Alla biss jista' jagħtik raġuni għalfejn tgħix u għalfejn tmut. Wara esperjenzi oħrajn ħbib tiegħi meta ħadem kif jgħid huwa stess, ħadem mal-Community Chest Fund ma' persuni bil-kanċer u meta ħadem ukoll mal-Aġenzija Poċ, hemmhekk ikkonvinċa ruħu li l-mulej kienet tista' jaħlu mhux biss biex ikun nisrani imma biex jagħti ħajtu għal Alla u għal poplu. Huwa ddeċida li jingħaqad mal-ordni Kapuċċin f'Malta il Alla għax ra li l-Kapuċċini jaħdmu appuntu ma' daw in-nies ġewwa l-Oncology Center ġewwa Mater Dei l-isptar kif ukoll man-nies homeless permezz tal-Fundazzjoni Suret il-Bniedem u kif ukoll is-sens ta' fraternità tagħhom u kif ukoll il-mod ta' talb tagħhom. Ħbib tiegħi biex wasal għal din id-deċiżjoni bil-fors huwa kiber fil-fidi tiegħu f'kelma waħda kiber fil-relazzjoni tiegħu ma' persuna u din il-persuna jisima Ġesù li huwa ħaj għax ma tistax tibni relazzjoni ma tistax tieħu deċiżjonijiet daqshekk qawwija b'relazzjoni ma' persuna mejta. Il-mulej mhux fantażma, il-mulej tagħna Ġesù għadu ħaj u għadu ħaj sal-lum ħbib tiegħi. Tislijiet ħbib tiegħi mill-kunvent tagħna tal-Eċelle minn hawnhekk ġewwa Cortona l-Italja. Saħħiet bħal dejjem kunu mbirkin fil-waqt li nixtieqilkom, kull paċi u ġid fil-mulej. Saħħa ħbib.